F'Marsa Xlokk, irwejjaħ f'nofs ta' lejl jew fis-sigħat bikrin ta' filgħodu li saħansitra jqajmu lir-residenti li jkollhom it-twieqi tagħhom miftuħin. Riħa ta' tniġġis deskritta minn ħafna bħala insapportabbli. Xomma ħafna riħa ta' qatran. Għax tibda tirħiew minn hemmhekk. Jibda tija l-isfar il-fuq. Kun ġerriħa u xommu. Lew titla' lew tidħol nur id-dar. M'hemmx tagħmel. Taħadmu bil-ħabib u l-ojlu. Għala kullum kien. U l-kondizjonu. Għabbaddaw l-għali. Konna naħdmu d-dokkart. Nafu xieġifiri ju. Rħat għal-gassijiet u ekku. Jek tkun riqet per eżempju bit-tiqa miftuħa, tquf daqqa waħda tħossok isek qed tifgaw. U isu għandek xi partikli fi grizmek qed jeħlulek. Ma jkollok tal-qed tiqa. Jekk ikollok air conditioner. ċara ma ġarax, pero minn m'għandux air conditioner, u ħafna nies m'għandhomx air conditioners, xi jagħmlu daw joqgħdu jifgaw? Ġifieri problema kbira, problema ta' saħħa, problema ta' standard of living. Ma qatt ma xemmet xejn. Is-saħħa hija l-akbar tħassib għal dawn ir-residenti li qed jesperjenzaw effetti negattivi, speċjalment l-anzjani u dawk li jbatu mill-ażma jew allerġiji. Jmutu ħafna nies żgħar hekk bil-kanser. Qabel hawnhekk ma kinux imutu daqshekk nies. Waqt li xi wħud jingħalqu f'darhom fis-sħana biex ma jxommux l-irwejjaħ, uħud mir-residenti jippruvaw jevitaw dan l-inkonvenjent għal kollox. Aħna biex insalva ma noqgħodux dawaw. Inxommu id-daħħan nitilqu l-barra fuq għall-lampuki u hekk, u ndumu 3 ijiem. Għaliex forsi kemm qed tagħmel sara ħatoqtolna bil-mod mhux sew. It-tniġġis f'Marsa Xlokk huwa direttament relatat mal-heavy fuel oil li qed ikun maħżun fit-tankijiet tal-impjant. Il-heavy fuel oil li jintuża f'Dellimara mill-1992 b'temperatura ta' 40 grad Celsius, b'differenza għat-temperaturi li jaqbżu 90 grad Celsius li bihom jaħdmu llum il-magni tal-impjant il-ġdid f'Dellimara. Meta dan iż-żejt jinħaraq b'din it-temperatura għolja, jipproduċi ammont sostanzjali ta' tħaħen u rwejjaħ.